Zvolta ġdida fil-ġuri dwar il-qtil ta' Christian Pandolfino u s-sieħeb tiegħu Ivor Majewski. Kif l-avukat Mario Mifsud ħabbar li ma kienx se jidher aktar fisem Daniel Muka u preżenta kawża kostituzzjonali fejn qed jgħid li drittijiet tal-klijent tiegħu ġew miksura. Dan kollu seħħ kif it-tlieta kompla jinstema' l-ġuri taż-żewġ tirġiel mixlija bil-qtil doppju f'Taslima li seħħ 5 snin ilu. U dim l-imħallef Natasha Galja Xiberras, Daniel Muka ta' 30 sena u Viktor Dragomanski ta' 41 sena tiġu akkużati bl-omiċidju ta' tabib Christian Pandolfino ta' 58 sena u s-sieħeb tiegħu Ivor Majewski. L-awtopsja kienet sabet li Pandolfino nqatel b'5 tiri ta' arma tan-nar u Majewski b'tiru wieħed. Fit-tieni jum ta' ġuri l-imħallef Galja Xiberras ħallit lil Daniel Muka lura fl-awla 22 wara li t-tnejn minħabba ordni ta' sigurtà u nżamm f'kamra oħra minn fejn segwa kollox fuq monitor. Bil-qorti tinforma lil Muka li se jkun qed jitħalla jidħol fl-awla sakemm l-imġiba tiegħu tkun denja. Minnaħa tiegħu Muka mill-ewwel beda jgħid li hu jrid avukat tal-fiduċja tiegħu fejn alluda għall-avukat Mario Mifsud u qal ma jridx l-avukat tal-għajnuna legali Josette Sultana tiddefendih. L-imħallef Galja Xiberras talbet li direttur tal-ħabs Kristi Kersma jixed dwar Muka fejn dan qal li tlieta filgħodu Muka kienet jirrifjuta li jmur il-qorti għax qal li m'għandux avukat b'Muka jeddet li se joħloq kajos imma eventwalment inġib bla problemi. L-avukat Mario Mifsud li nhar il-ħamis tqabbad minn Daniel Muka biex jiddefendih minħabba li saftitilu kellu l-avukat tal-għajnuna legali Josette Sultana fetaħ każ kostituzzjonali minħabba li ma kellux biżejjed ħin biex jipprepara d-difiża tiegħu u għalhekk talab li l-ġuri jiġi sospiż imqar bi ftit sigħat. L-avukat Marija Francesca Spitieri mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali oġġezzjonat bil-qawwa għal din it-talba. Bl-imħallef Galja Xiberras ukoll tixħad din it-talba. Kien hawn fejn l-avukat Mario Mifsud qal li ma jridx jibqa' jservi bħala l-avukat tiegħu biex bekk minn ġdid Daniel Muka insista mal-qorti li huwa dritt sagrosant li jażel l-avukat ta' fiduċja tiegħu. Bl-argumenti eskala mill-ġdid tant li l-imħallef talbet biex Daniel Muka jerġa' jinħareġ mill-awla. Muka jaffaċċja 10 kapi ta' akkuża fil-waqt li Dragomanski qed jiġi akkużat bi 3 kapi ta' akkuża li jinkludu l-kompliċità fil-qtil taż-żewġ irġiel. Pandolfino kien instab mejjed fejn il-bib tar-residenza b'4 balal f'sidru, fonqu u frasu, fil-waqt li Majewski kien instab fis-sular ta' fuq balla u waħda frasu. Dan id-delli doppju kien ħassat pajjiż. Fis-sajf li fih konna bdejna bir-restrizzjonijiet tal-COVID.